Tul din is-sena saru diversi spazji pubbliċi ġodda, saru ukoll xogħol ta' tisbieħ f'numru ta' ġonna, bħal fil-każ ta' Ġnien Belvedere fil-Marsa. F'dan il-ġnien fiċ-ċentru ta' din il-lokalità tħawlu 750 siġra u arbuxella biex fih igawdu il-ħin liberu tagħhom il-familji li jqogħdu fil-madwar. Hemm ukoll ġnien Viktor Kalvanja fil-Mosta u ġnien ġdid elevat fil-qalba tal-komunità tal-Ħamrun f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919. F'din is-sena wkoll sar spazju ġdid ukoll f'Għawdex dak tal-Qortin. Għal 36 sena din iż-żona kienet miżbla u issa saret spazju sabiħ għal familji. Dan apparti li tlesta l-ewwel ġnien l-enerġija tiegħu hija kollha iġġenerata minn sorsi li ma jiġġenerawx emissjonijiet tal-karbonju, ġnien Irnella fil-Karkara. Din is-sena għall-ewwel darba f'Mejju saret l-ewwel edizzjoni tal-Malta Agrifair fl-MFCC f'Taqali li għaliha attendew aktar minn 30,000 persuna, bosta esibituri tefgħu aktar dawl fuq il-prodott lokali fuq il-makkinarju u fuq is-sistemi u l-iżviluppi teknoloġiċi fis-settur agrikolu u dak tas-sajd. Intant din is-sena fis-settur turistiku il-Gvern baqa' għaddej bil-ħidma tiegħu sabiex dan is-settur jirkupra wara d-daqqa tal-pandemija. L-Awtorità għat-Turiżmu ħadet ħsieb biex tfittex rotot ġodda u biex linji tal-ajru jerġgħu jibdew u jżidu r-rotot tagħhom minn u lejn pajjiżna. Id-diskussjonijiet li saru matul l-aħħar xhur waslu biex fl-istaġun tas-sajf li għadda ġew irkuprati 85% tal-konnettività li kien hawn fl-2019 fis-sena ta' qabel il-pandemija. Fil-frattemp fil-Gżira Awċija bħalissa għaddej ix-xogħol fuq l-ikbar investiment sportiv li qatt sar fil-Gżira, dak tal-kumpless sportiv u ċentru akwatiku fir-Rabat.